Teknoloġija ġdida u l-anzjani ma tantx imorru id fit, ovvjament meta l-affarijiet jevolvu jsiru iktar innovattivi u differenti mhux faċli għal nies li jaqbdu t-teknoloġija jew l-affarijiet li jridu jagħmlu. Fil-fatt min jaf kemm il-darba għandna n-nett tagħkom iċemplu lilkom bħala nepotijiet biex ittuhom f'daqqatit jew xi għajnuna fuq xi problema li għandhom bit-teknoloġija. Ħanaraw x'inhuma dawn il-problemi x'jistgħu jkunu. Mela din hija Nanna Mer. Tħobb it-te fit-tazza u dan l-aħħar qed tipprova tagħmel ħbieb mat-teknoloġija. Aw, Nanna, kif aħna? U dan huwa Ien, in-neputi ta' Nanna Mer. Aw, sabu, ħir l-aħħar, kif int? Alright, ġejt narabat li ċempiltli, x'għax problemi. Ien, isma' hi, tista' tara naqax id-drol u dwar. Hemmhekk x'għandek fuq l-issi, x'qed tara Nanna? Għala affarijiet ta' oċċarhom ta'. Ara x'ġiet lali, dak tuk kif jitilgħu li hekk. Imma int spittilhom jew kellha. Din Nanna Mer ukoll kollha praspar. Aktar u aktar minn mindu saret t-esperimenta bit-teknoloġija. Problema daw, kollu bżon, għajn jow virus killer, jow spyware protection. Dan mux int, jow. Le, na, na, na. Murġibu li li. Ejja, tinkwetax, għan irranġaw kollu, ġeja, ejja. Le, ċert mux int, le, ċert, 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 zgur, zgur. Għannu. Għacċekja saw, għan għodlok deħ, zomara. Ċekja, għan. Le, mux int, mux int. Għan irranġaw, Hello! Aw, sabojħ! Trat li biċċa tista tgħinni naqa' sabojħ tiegħi jien. Erġajna. Kont qed nara r-riċetta ta' Manuel. U dak tal-karkarotti, tal-roti, roti. U kienet jagħmel riċetta vera tajba u hija ħasra nixtieq nidħol fuq l-internet imma ma nafx kif. Ija, diċa rejtek kif ta' miladi? Kontu rejtni, man sejt jien, sejt, ma dux it-tini moħħi tela, spiċċa. Mela ħanajlek, mur bil-mouse u mur fuq il-icon tal-Chrome, u għafas il-buttuna tal-Chrome. Fuq il-Chrome, għafas il-buttuna. Xie ta' melan? Mux inti għafas il-buttuna tal-phone. Le, Chrome, il-program fuq il-laptop. Chrome xinu issa, jwa sekonda ħan iktib otim, otim. Mela, għajdli. Il-laptop għandek xil mouse. Mexxi il-cursor bil-mouse u sib l-icon tal-Chrome. Mexxi. Arissa, naħseb għandna sada għaddejjim dan il-program. Għajdlek nan, għan iġi nagħmellek, iqaf, iqaf, issa niġi nagħmellek jien. Fil-kow. Hello. Hello! Ara naqata li jista xħan għamil il-riċetta. X'għandek nan, għandek riħ? Le, naqamu niflux imman rajt. Dal-żmien ti toqgħod attent. Għax ferħana santif, ta' ħadli ta' villa l-waqt ħanilek għax di Doris. Ċaħta, għada kif strat mobile. Ma, u jena ħid, ħajjart. U biex ħirġa jissa? Għalġa, infaqta naqa. Il-forse kiet narasaw. Nistera. Dax rajt. Da, b'saħtu. Tajjeb. Imma da, wisħajk. Imma mobile tajjeb. Da, jarwet, imma fidejk, hella da, ta. Fidejk, essa mandiġ li la kissa t-tġi tal-li. Ma jek għet ninkwieta jien da, komplikata, mux sempli. U naħseb veru saġġannu li li jien issa. Le, umbat, le, umbat, għamilli, umbat, dwarra, għamilli wara, xu. Għasib da skemmi rritnajt għaj xrot tal-li ħalli l-lejla. Umbat ikollok il-numru, jessan daħallek il-numru di għaj. Mwatta xie komplikata. Good luck, Ian. Hello?
Awnan, fejrit niġi għalik? Hello, ħajjet naqatajn, hi! Telefon ma widnek, Nan! Ih! Qed tismani? Ah, win, hi, set nisimak, kont baħx l-ewwel. Isma, fejrit niġi għalik? Mela, inti taf kif tasal fil-pjazza u xiekk. Issa, mbagħad kif tasal fil-pjazza dur. L-ewwel ħatara lil Tony tal-ħalib, taf fejn hija, tu dur miegħu, dur dawra miegħu fuq ix-xelluk titħol. Kull ma rrid it-triq. Eh, naf fejn hu. Ija, naf fejn, imma mhux qed tifhimni, jekk qed tinit-triq nasal. Smani, u mbagħad x'inta saħdejli li tal-ħobs. Sfell minnu, hi. Ta. It-triq tini. It-triq minna li jajinna fit-triq, triq l-avvent, triq l-avvent jidirli. Da, kelli bżon ċaw ġej. Smani, le, u jek kalli staj kontinzer ta' uddim it-sija ġowen, nem t-tibiħat tal-bigilla, xtri li naqa bigilla. Issa nġib lek il-bigilla u kol. Għaj, Linan, x'għandek illum? Mela, għax provajt nidħol fuq dil-website, dib naqa dak il-computer għarax. Għanġib, għanġib. Għan sabtu, ta' jisma li naqra, xina minn t-kupjajt dil-website, u konna. Sewa, sewa xik kupjajt, jina ktibt. HTTPS, ikprova. Xie, xan iktib dak kollu? U xini d-ger fex issa? U equal source plus code and open equal source l-indirizz tal-website m'hemm bżonn tiktibha għalhekk equals cross naqsa sekonda. Isma, inti sewwa mill ktibtu ma m'hemm bżonn toqgħod tagħmel hekk hemm sistema. Wara li dom ġin offsija dejja fuq. Issa niżżumja biex nara. Tiftaħar kif tiżżumja mela. Mhux jagħmel hekk tagħmel hekk. Le mhux hekk. Għamitlek għaw kellek butun oħra tżum. Ma dik inżejta sa jiena hekk niżżumja u sejrek timmaġina ni sejrek nofsija sija. Ma ħdimx għax ma ħadmitlix udi. Ejja nagħmlu, ejja. Mela, taraw hekk il-favorit button. Issa mur fuq l-smartphone ħassibu hemm ukoll. U taraw u taraw l-istess ħaġa. Taraw l-istess. Magic, da. Taraw fejt il-filċina tieħu dik u taħdem minn. Proset tal-paċenzja jien. Basta tgħidli ma nagħmillek xejn. Grazzi jibni. Kollox. U din kienet in-Nanna Mer. U intom, kien hemm xi sitwazzjoni simili li kontu fija? Ibgħatulna l-kummenti tagħkom fuq il-Facebook page tagħna, Gadgets Malta.